Se nippreżentaw budget ieħor importanti li fih inkomplu ninċentivaw l-intrapriżi lokali biex igawdi kemm min qed joħloq il-karriri ta' kwalità f'pajjiżna, imma anke min qed jaħdem u qabad karriera ta' kwalità. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela meta indirizza lil numru ta' ħaddiema u professjonisti waqt żjara l-kumpanija f'San Ġwan bl-isem ta' Finanzi. Il-kumpanija li twaffqet fl-2018 iżda kibret pass maġġel fl-aħħar snin illum timpjega tim ta' 45 professjonist bit-tmexxija żagħżugħa il-kumpanija ta' daqs medju toffri firxa ta' servizzi speċjalizzati fl-accounting, taxxa korporattiva, awditjar u konsulenza. Il-Prim Ministru faħħar l-impenn tal-kumpanija Finanzi li tiżviluppa talent lokali u toħloq opportunitajiet għal karrieri ta' kwalità u nnota wkoll l-entużjażmu fost il-ħaddiema u l-ispirtu żgħażagħ li jmexxu għal quddiem biex tirrifletti l-ġenerazzjoni ġdida ta' tmexxija ekonomika f'pajjiżna. Dr. Abela tenna li l-imprenditorjat u motur f'ekonomija b'saħħitha u li l-Gvern se jkompli joħloq il-bilanċ meħtieġ bejn l-interessi tal-ħaddiema u tal-intrapriżi biex flimkien ikabbru il-ġid ekonomiku. Il-Prim Ministru saħaq ukoll fuq l-importanza investiment f'innovazzjoni fit-teknoloġija b'mod partikolari fl-infrastruttura diġitali u fl-intelligenza artifiċjali li huma kruċjali biex kumpaniji bħal Finanzi jibqgħu joffru servizzi ta' livell għoli. It-tmexxija ta' Finanzi ħabbret ukoll kif jinsabu fi stadju ġdid ta' tkabbir b'investimenti f'sistemi avvanzati bi pjan biex id-daqs tat-tim jirdoppja fi żmien 5 snin oħra waqt li qed jaħdmu biex jintroduċu servizzi ġodda f'setturi bħall-avjazzjoni u l-marittimu. Fil-futur il-kumpanija għandha l-mira li tespandi l-ħidma tagħha sansitra barra minn Malta u tkompli tikber fis-settur. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru f'din iż-żjara kien hemm il-Ministru l-Ekonomija Silvio Xkembri u d-Deputata Laburista Cressi Dagalja.